L-ewwel jum tal-ġimgħa ta' bidu għall-konferenza mifruxa fuq ġimgħa li matula se jiltaqgħu daw kollha fil-qasam soċjali biex jikkonsultaw u jiddiskutu ħalli flimkien jiffurmaw Viżjoni Soċjali Għal Malta sas-sena 2035. Fost is-suġġetti li se jkunu diskussi f'dawn il-jiem hemm dawk tad-diżabilità, iż-żgħożija, il-vizzji, il-komunità LGBTIQ, l-immigrazzjoni, it-tfulija, il-vjolenza u r-riintegrazzjoni tal-eks priġunieri. Fil-ftuħ tal-konferenza, il-Ministru għall-Ġustizzja u s-Solidarjetà Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal FALZON innota kif l-aħħar ċifri għal pajjiżna juru li Malta kellha fost l-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, xprunata minn fatturi bħal żidiet fil-pagi, rati baxxi ta' qatt u żieda tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Qal li aktar minn qatt qabel, il-pandemija uriet kemm iż-żminijiet jinbidlu u jkun hemm bżonn bidliet li jikkumplementawhom. Huwa importanti li naraw li jkun hemm ġustizzja soċjali fis-soċjetà tagħna, fis-sens li kulħadd ikollu mhux kulħadd huwa l-istess, kulħadd ikollu mal-opportunità li jiżviluppa l-potenzjal tiegħu. Mbagħad it-tieni parti hija importantissima immens, is-solidarjetà soċjali, illi mhux tparla biss imma li twettaq. Il-Ministru spjega kif il-qasam soċjali jiġbor fih firxa wiesa ta' servizzi fosthom dawk edukattivi tas-saħħa, il-kura tal-anzjani u l-ħarsien tat-tfal. U dan juri kemm huwa importanti li kulħadd jiġbed ħabel wieħed fl-aħjar interess taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Kemm importanti li naħdmu flimkien, nkunu koordinati, li nixbdu l-istess ħabel fl-istess direzzjoni. Bir-riżultat ikun ħaħar ikun dak li hemm minna dejjem bħala partit u dak li wettaqna partikolarment f'dawn l-aħħar 8 sin ikun li ntejbu lis-soċjetà tagħna xi ħaġa li ma jista' jinnega ħadd li għamilna passi kbar il qudiem f'dawn l-aħħar 8 snin.